Dini elezzjoni partikolari, elezzjoni li fiha l-poplu jrid jiddeċiedi fuq is-salvazzjoni tar-reputazzjoni ta' Malta. Isostni dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco f'dibattitu politiku. Din hija elezzjoni straordinarja li qed tiġi miġġielda fuq ixu ta' x'nistgħu nsalvaw ir-isem tal-pajjiż li sfortunatament qed jiġi mċappas mhux biss pajjiżna iżda l-barra minn pajjiżna u da jista' jolqot serjament l-ekonomija tagħna li tiddependi fuq isem tal-pajjiż. Qed naraw li s-settur tas servizzi finanzjarji jista' jiġi malqut. Da joffri 30,000 impjieg ta' nies bi pagi tajbin. Da jista' jfettwa it-tħul għall-gvern li minnu aħna niddependu fuq il-politika soċjali tagħna. Allura ejjew nikkonċentraw. Se nagħmlu bħala Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex insalvaw ir-reputazzjoni li sfortunatament qed tiġi mċabsa mill-Gvern ta' Muscat. Ix-Shadow Minister għall-Ambjent Marta Sportelli trattat il-mod kif il-Gvern Laburista uża l-investimenti li għamel Gvern Nazzjonalista fl-enerġija. Fakrek ukoll illi kienet grazzi għal viżjoni tal-Partit Nazzjonalista illi llum it-turbini illi kien hemm tal-heavy fuel oil setaw jinqalbu. Infakrek ukoll illi dak illi intom kontu tajdu hija fabrika tal-kanċer, dan il-gvern bieħa għal miljuni fuq miljuni ta' euro li ċiniżi u allura naħseb illi xi ftit valur kien fiha mhux ħażin. Fuq kollox il-Gvern Laburista nganna lill-elettorat dwar privatizzazzjoni tal-Ene Malta. Weduna wkoll illi mhumiex se jipprivatizzaw l-Ene Malta, kulħadd jiftakara il-PowerPoint presentation illi kien għamel Konrad Mizzi jgħidilna Ene Malta will not be privatized. L-ewwel ħaġa illi jagħmel dal-gvern kif tela fil-gvern bih privatizza l-Ene Malta. Dan kien Gvern Laburista illi falla fl-istabilta. Stabilità għall-gvern illi waqa' wara 4 snin biss, di elezzjoni illi sejħet sena qabel il-waqt. Mhux għaliex il-gvern rrid jisejjaħ l-elezzjoni issa, iżda għaliex Joseph Muscat ġab l-instabilità fuq innifsu. Għaliex għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna aħna għandna Prim Ministru li jinsab għaddej taħt inkjesta ta' maġistrat u n-nies ta' madwaru jinstabu din jiġu investigati mill-unit ta' kontra il-ħasil tal-flus. Il-kellima nazzjonalisti enfasizzaw l-importanza li l-poplu Malti jażel lil Malta quddiem l-iskandli tal-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat.